Iċkejkna Lea lura Malta wara 17-il xahar il-bogħod mill-familja tagħha l-4 wara nofsinhar l-atmosfera fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta inbidlet f'waħda ta' ferħ. U dan hekk kif qraba ta' din it-tifla ta' 4 snin ġew beħġarhom minn Għawdex sabiex jagħtuha merħba sabiħa. Fosthom in-nanniet tagħha Loreto u Antonja. Għalina waw leżis ġurnata għalina tal-lum li ħanarawha wara 16-il xahar. L-istess kliem qed tgħid il-mara għax nixqinni ma norwa minn meta ħarġet mill-beb ta' barra. Lea qattat nofs ħajjita l-isptar għall-kura. Wara xhur sħaħ fl-isptar ta' Great Ormond f'Londra, ix-xahar li għadda ttieħdet Texas fl-Istati Uniti sabiex isirela operazzjoni oħra. Din l-operazzjoni fi sptar speċjalizzat biex jitneħħilha kanċer rari fl-istonku tagħha u li damet 12-il siegħa kienet suċċess. Wara xahar diffiċli għall-familja kollha, il-ġenituri ħadu l-aħbar li tant kienu ilhom jittamaw li jisimgħu. It-tobba il-ġimgħa l-oħra taw l-approvazzjoni sabiex Lea toħroġ mill-isptar u tirritorna lura Malta. Kienu l-4 naqsin 20 tal-4 wara nofsinhar x'kien Lea flimkien mal-ġenituri tagħha Jonathan u Zana waslu Malta b'titjira minn Londra. Malli feġġet fit-tarax tas-sala tal-wasliet, merfuha minn Hu Owen, kien hemm arja ta' sodisfazzjon illi fl-aħħar għadda kollox b'wiċċ il-ġid. U l-iktar ħaġa importanti, it-tifla tidher b'saħħitha. Ferħan ħafna. Missier Iċkejkna ma kellux ħlief kliem ta' ferħ għal dan il-moment. Għad it-tifla ġiet twiedet mill-ġdid. Twiedet mill-ġdid, issa l-bambina aħna minna kollox, jalla l-bambin kollox imur kollox tajjeb. Grazzi l-kulħadd, il-kull minn għenna. Grazzi. L-isbaħ rigal ta' Ħajdi. L-isbaħ rigal is-nirbaħt fanna fin mix il-flus xejn. L-isbaħ rigal ma nafx istaqbad ngħidien. Ukoll kliem ta' ringrazzjament minn omma Zana. Leia's doing really well and we just want to go home and see her play with Owen and be a family again. But I want to say thank you to everybody. It's just so good to be home. Ftit jiem biss wara li għalqet l-4 snin din is-sena Lea se tkun qed tiċċelebra il-miliet mal-qraba fid-dar tagħhom f'Għawdex.